Din il-magna Lister CS li għandha l-fuq minn 70 sena dari kont issiba prattikament f'kull raba saqwi. Joseph Sammut, membru tal-Assoċjazzjoni Inġenji Agrikoli, spjega li din il-magna kienet ittella l-ilma mill-ispira. Fil-bidu bdew bil-magni petrol, mbagħad ma' żmien qabad ġej il-magni diesel. Kien ikollhom spejjer fondi 300 piet, anke iktar ġieli, biex jisaqqu ovvjament l-għelieq tagħhom. Elettriku ħaddulhom posthom, u iktar effiċjenti u silent, ovvjament. Imma għadek issib xi wħud għadhom fil-post tagħhom fl-għalqa. Joseph jikkollezzjona u jirrestawra dawn il-magni. L-aktar waħda antika li għandu hija tal-1923. Ħafna drabi Joseph jaħdemu stess partijiet minn dawn il-magni li ma dekx issib fis-suq. Ta' 14 years bdejt bl-ewwel magna, irnexxieli, u minn dak inqarlem bajt dejjem nixtri oħra u nsewwi. Dawn il-magni se jkunu għal-wiri fl-imkien ma' inġenji oħra agrikoli fil-wirja u tħaddim ta' inġenji agrikoli li qed tittella bejn l-lum u għada fil-għaxija f'tassanti bejn l-imġar u l-baħrija. L-inġenji għal-wiri jmorru lura għal-perjodu ta' rivoluzzjoni industrijali f'Malta għal oħrajn aktar riċenti. Mal-150 kollox, uħut restaurati u oħrajn għadhom fi stat oriġinali. Samuel Grek, president tal-Assoċjazzjoni Inġenji Agrikoli, għal li uħut mill-inġenji se jitħadmu għal-pubbliku li jżur il-wirja. Għanna biċċa fejn jistaw idurhom bat isir il-ħart u id-dris tal-qamħ. U kol jistaw igawdu il-tħaddim tal-magni u affarijiet hekk. Din il-wirja qed tiġi organizzata mill-Assoċjazzjoni Inġenji Agrikoli li twaqfet minn dilettanti tal-inġenji agrikoli bilan li katru l-interess tal-pubbliku fihom.